Villa Kurmi, dar fil-żejtun b'valur storiku kbir ħafna anki għall-wirt barokk arkitettoniku li għandha tista' tintilef kważi kollha biżvilupp propost. Fil-fatt dan l-aħħar l-awtorità tal-ippjanar bdiet tikkunsidra applikazzjoni għall-żvilupp fl-aħħar parti tal-ġnien li fadal minn Villa Kurmi. L-iżvilupp propost huwa bini t-appartamenti. Għal dan l-iżvilupp hemm diversi partijiet li qed jogġezzjonaw fosthom il-Kunsill Lokali u l-għaqda Wirt iż-Żejtun. Wirt iż-Żejtun qed toġġezzjona li x'dan l-iżvilupp jekk isir se jħassar l-aħħar parti minn ġnien kbir li kellha din id-dar li skont il-pjan lokali għan-nofsinhar ta' Malta suppost għandu jiġi mħares mill-iżvilupp bħala l-ewwel grad. Il-perit Ruben Abela li jmexxi l-għaqda Wirt iż-Żejtun tkellem ma' dan l-istazzjon u apparti l-qasammana l-oġġezzjonijiet tal-għaqda saħal li qumet ikunu proattivi billi jresqu proposti għall-iżviluppi ta' din ix-xorta ma jaraw qatt id-dawl. Qed nitolbu l-leġislatur biex jikkonsidra li fit-tibdiliet legali tal-liġi għall-ħarsin tal-patrimonju ikun hemm mod ċar iswed fuq l-abjad li la darba proprjetà hija skedata jew hija proprjetà storika din ma tistax tinqasam jew tinbih f'partijiet differenti, imma tittibqa' integrali mod integru bħala proprjetà sħiħa. Is-Supretendenza l-Wirt Kulturali flimkien mal-uffiċjal dwar il-każ min-naħa tal-awtorità l-ippjanar hum ifhmu li wkoll oġġezzjonaw għal dan l-iżvilupp u kull talba li tista' ssir biex jitneħħa l-iskedar ta' din il-proprjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.